Rapport Crime Malta Observatory għall-2024 ikkonferma li Malta baqgħet pajjiż sigur u stabbli bir-rata ta' reati kriminali tinżel għal 30 reat għal kull 1000 persuna tgħix fil-pajjiż. Dan jirrifletti tnaqqis meta mqabbel mas-sena ta' qabel u tnaqqis aktar sostanzjali meta mqabbel ma' 10 sin qabel meta dak iż-żmien ir-rata ta' reati kriminali kienet ta' 46 għal kull 1000 persuna. Skont stimi preċedenti li kienu saru, ir-rata ta' rapporti ta' reati kriminali kienet mistennija li tilħaq il-25,000 rapport. Minflok sa l-oħra dawn ammontaw għal 16,662 każ li wkoll ifisser tnaqqis ta' 1% fuq l-2023. Riżultat pożittiv ieħor li ħareġ minn dan ir-rapport u li r-rata ta' kriminalità f'Għawdex naqset bi 23% meta mqabbel mas-sena ta' qabel, filwaqt li reġistra l-inqas ammont ta' serq fl-aħħar 20 sena, jiġifieri nofs dak li kien irreġistrat fl-2006 fi żmien amministrazzjoni nazzjonalista. Minn dan ir-rapport ħareġ ukoll li rata ta' omiċidi fl-2024 kienet ta' 0.7 għal kull 100,000 persuna, 10 sin qabel din kienet ta' 1.7 għal kull 100,000 ruħ. Brabta ma' ser ir-rata baqgħet baxxa b'513 il-każ, it-tieni l-inqas qatt irreġistrata. Minkejja dan iżda kienet irreġistrata żieda fil-każi ta' pickpocketing u serq f'żoni ta' divertiment bin-numru ta' każi rrappurtati fl-2024 kien ta' 650 każ. Każi ta' reati kriminali fejn ħarqu proprjetajiet komplew ikunu baxxi bl-istess xejra ta' 3 snin qabel biex is-sena li għaddiet kienu reġistrati 38 każ. Min-naħa l-oħra reġgħet kienet reġistrata żieda fir-rapporti ta' vjolenza domestika, total ta' 2255 każ. Brabta ma' frodi fid-dinja diġitali fl-2024 kien hemm tnaqqis ta' 18%. Stqarrija tal-Gvern tennit li dan kollu jibni fuq riżultat eċċellenti li ngħatat Malta f'rapport internazzjonali fosthom dawk li fl-2023 poġġew l-ordni u s-sigurtà f'pajjiżna mal-ewwel 10 minn 142 pajjiż fl-indiċi globali tas-salt dritt.